xi ġmiel u x'memori. Kienu dawn il-kumment tan-nies li s-sibt filgħodu marru biswit il-Funtana Tritoni biex jaraw id-dera ġdida li ġiet inawgurata il-ġimgħa. Dera li qed paxxilajn u ġġeddet il-memorji li jmorru lura għall-1959 meta inbniet din il-funtana li hija ikona fl-istorja ta' pajjiżna. Bi Pjazza Tritoni ingħatat lura lill-pubbliku li ma naqasam il-memorji din il-funtana fi żmien it-tfulija. Memorji kbar, żmien ta' żmieni meta rajni ħadhom tilajn. Llum vera vittorja. Meta poġġewhom l-ewwel darba jiena kontaw ta' u għalina kienet għaddejna olejna fil-livell. Illum irġajna lura fi żmien sbieħ u isbaħ minn qabel. Speċjalment nispera li jżammuh nadif. U żgur jien kont żgħir meta saret di u kien għadni teenager meta saret l-ewwel darba, issa ovvjament l-istess għadda ta' ma ħadet ċejra aktar moderna forsi. Itlu l-beltu, speċi kienet differenti ħafna, issa vera sabiħa, bellezza. Kienet landmarku sabiħa u meta deħel il-beltu, sabiħa u. Bħanna naraw dak it-teatrini fuqhom ukoll u dak il-memorji li kelli. Kienu bosta dawk li jiftakru din il-funtana imdawra mill-karozzi tal-linja. Għalhekk mhux l-ewwel darba jew tnejn li poġġew madwar il-funtana jistennew lil ħaddieħor biex flimkien jaqbdu tal-linja. Dejjem niftakharhom meta kienu tal-linja dak iż-żmien, iduru għaw magħhom, hekk niftakharhom jiena. Imma kif ġew illum vera din stupendi, vera għamel proġett, ma setax ikun qawwa mill-jum. U ġieli konna niltaqgħu hawnhekk nistennew il-ġatu. Għoddu bil-qedaw. Dejjem tgħaddi minn qudiem għax hawn il-karozzi tal-linja kollha kienu jkunu għawra bil-forsi tgħaddi minn qudiem kuljum. Imma memorja żgur, turisti, kulħadd bil-qeda hawnhekk iparlaw, eċċetera. Bil-memorja ta' din il-funtana deskritta bħala waħda mill-isbaħ mhix qiegħda biss f'imħuħ il-Maltin iżda anke f'moħħ il-barrani li żar din il-gżira f'nofs il-Mediterran għal aktar minn darba kif jitpaxxa bi-sbuħija ta' pajjiżna. Taljana li ilha tiġi Malta għal bosta snin stqarret magħna li tinsab sodisfatta ferm bid-dera ġdida li ingħatat din il-funtana. This is very, very, very nice. I remember the first one, it was more small, but it was always, for that time, very good. I have plenty photo from this because I came 3-4 times every month. Every time that I came in Malta, I just stay up with many people and make a photo. Always I have all the 15 years old, the photo.